Numru 2. ġbarretna fl-imkien imulej, kelmtek imqazza, f'qalb waħda li naqad, bil-ġisem tibnek maj. Fejjem l-imħabba, Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tagħna u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Inġbana hawnhekk dalgħodu f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pilu biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddies ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Qegħdin fl-ottava tal-Għid, il-festa kbira tal-Għid. Il-festa tal-Għid kif qedna diversi drabi ma tiqafx ġurnata imma tkompli għal dawn it-8 ijiem sħaħ. L-ottava tal-Għid. Qegħdin ukoll fil-novena ta' Ħnina Divina, illum il-5 jum, iddedikat lil dawk li huma mifrudejn minn xulxejn fil-Knejjes Insara. Illum ukoll niċċelebraw it-tifkira ta' San Giovanni Battista dalla Salle, edukatur kbir, il-fundatur tal-iskejjel Kattoliċi. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għar-ruħ Joseph Muscat. In salvazzjoni ta' min jittama fik, mulej ħniena. Int tama ta' min imut fidejk, Kristu ħniena. Interna tal-qaddisin kollha, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewwiet u paċi fl-art l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irrodulek ħajra għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdin Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi id-nubiet tad-dinja, ħenna għarina. Int li tneħħi id-nubiet tad-dinja, il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier, ħenna għarina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, inti salvajtna bil-misteru tal-Għid. Wettaq lil poplu tiegħek f'dan id-don qaddejs biex issa li kiseb ħelsien sħiħ iħabbrek għal dak il-għena tas-sema li jittama tiegħu qiegħda tferħu fuq l-art. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Nhar lejt il-50, Pietru qal lin-nies tal-Ludija: ħajkun jaf fi żgur il-poplu kollu ta' Iżrael li lil dan Ġesu li jintom sallabtuh Alla għamlu mulej u Messija. Dan il-kliem li semgħu laqtilhom qalbhom u qalu lil Pietru u lill-Apostli l-oħra: l-aħwa, x'għandna nagħmlu aħna? U Pietru weġibhom: indmu u jitamdu kull wieħed minnkom fl-isem ta' Ġesu Kristu għal maħfra ta' dnubietkom. U intom tirċievu id-don tal-Ispiritu Santu għax il-weda qiegħda għalikom u għal uliedkom u għal dak kollha li huma fil-bogħod, dak kollha li l-mulej Alla tagħna sejħilhom. U b'ħafna kliem ieħor tawhom xhieda u wissihom billi qalilhom: salvaw lilkom infuskom minn dan in-nisel ħażin. Għalhekk
Dawk li laqgħu kliemu tagħmdu u dakinhar ingħaqdu mad-dixxipli madwar 3,000 ruħ. Il-kelma tal-mulej. Sarm responsorjalu ngħidu flimkien bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Sewwa hi il-kelma tal-mulej, kollox bil-fedeltà huwa għamel, u iħobb id-dritt u s-sewwa, bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Ara, għajnejn il-mulej fuq dawk li jibżgħu minnu, fuq dawk li jittamaw fit-tieba tiegħu biex jaħilsilhom mill-mewt ħajjithom u jħajjihom fi żmien il-ġuħ, flimkien bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Ruħna tixxenna għall-mulej u l-għajnuna u bit-tarka tagħna. Ħadd tkun mulej it-tieba tiegħek fuqna kif fiki it-tama tagħna. Bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Danu il-jum li jagħmel il-mulej. Ħanifirħu u nitennew fih. Alleluja, il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Marija baqgħet il-barra mill-qabar tibki. Kif kienet qiegħda tibki, tbaxxiet lejn il-qabar u rat żewġ anġli lebsin l-abjad, bil-qiegħda wieħed fuq in-naħa tal-ras u l-ieħor fuq in-naħa tar-riġlejn fejn kienu qiegħdu l-ġisem ta' Ġesu. Huma qalula mara għalfejn qiegħda tibki. Hi wieġbet għax ħadu lil Sidi u ma nafux fejn qiegħduh. Kif qalet hekk, daret lura u rat lil Ġesu wieqaf, iżda ma ntebħix li kien Ġesu. Ġesu qalilha, mara għalfejn qiegħda tibki, lil min qiegħda tfittex. Hi ħasbet li kien il-ġardinar u qaltlu, Sinjur, jekk ħadtu int minn hawn għidli fejn qiegħdtu u jiena nġibu lura. Ġesu sejħilha Marjam. Hi daret u qaltlu bil-ludi Rabbuni, jiġifieri Mgħallem. Ġesu qalilha la tmissnix għax għadni ma tlajtx għand il-missier, imma mur għand ħutej u ngħidilhom li se nitla' għand missieri u missierkom, Alla tiegħi u Alla tagħkom. Marija ta' Magdala marret għand id-dixxipli u tagħthom l-aħbar. Rajt lil mulej u qaltilhom x'qalilha. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Is-selta tal-ewwel lezzjoni li smajna mill-Atti tal-Apostli tkompli ma' dik tal-bieraħ. F'dawn il-ġranet se naqraw ħafna siltiet mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. It-tixrid tal-Knisja, miktub minn San Luqa wkoll. U għandna wkoll ħafna diskorsi. Bdejna naqrawh il-bieraħ u nkompluh illum. Id-diskors ta' San Pietru fejt il-50. Qed jindirizza lil-Lud. Qed jgħidilhom kif dan Ġesu kien jgħix fosthom, kien imħabbar mill-Antik Testament, dan Ġesu ħa l-mewt, jew qed jakkużahom San Pietru qed jgħidilhom intom qtiltuh, intom qtiltuh, imma Alla qajma mill-imwiet. U issa x'irridu nagħmlu? San Pietru jgħidilhom indmu u kull wieħed minnkom jitgħammed fl-isem ta' Ġesu. Ir-reazzjoni, ir-risposta tal-bniedem hija li jindem, li jbiddel ħajtu, li jbiddel il-mentalità tiegħu, l-prijoritajiet tiegħu. Din hija l-konverżjoni tal-għid. Ma tkunx qed tiċċelebra l-għid jekk inti tibqa' kif tkun.
jekk inti ma tagħmel l-ebda pass anki ċkejken il-qudiem, xejn ikun. Sempliċement isek il-bist libsa u għalġajt inżajta daqshekk. Li hemm mhux daqshekk. Għalhekk San Pietru jistieden lil-Lowt isma' indmu. L-ewwel ħaġa. Poġġu l-fiduċja tagħkom f'Ġesu Kristu li qam mill-mewt. Ibdew ħajja ġdida. Dan hu lejt il-ħajja ġdida li ġabilna Ġesu. Il-ħajja ta' Wlied Alla. Is-silta tal-Vanġelu ukoll hija interessanti. Il-bieraħ rajna silta minn San Mattew, illum qegħdin naqraw silta minn San Ġwan, anke f'dawn il-ġranet. Ġesu ħajjidher lil diversi nies u llum għandna din is-silta Ġesu jidher lil Marja ta' Magdala, li kienet ħafna qrib ta' Ġesu. Interessanti din Marja ta' Magdala tmur dejn il-qabar għalilna hawnhekk baqgħet barra mill-qabar tibki. Tibki. Mhux li kien Ġesu jagħtina dan id-don tal-biki speċjalment meta nitilfu lil Ġesu, speċjalment bid-dnub. Marja ta' Magdala baqgħet hemm tibki għal darbtejn jgħidilna San Ġwan. Ara, Marija baqgħet il-barra mill-qabar tibki kif kienet qiegħda tibki. Dbaxxiet lejn il-qabar u raħad żewġ ċanġel lebsin l-abjad. Ara, ma rax lil Ġesu mill-ewwel. Ġesu kien hemm. Hawnhekk għandna issa naraw aktar il-qudiem ukoll fil-Vanġeli. Ġesu jkun preżenti imma l-bniedem ma jħarfux. U dan jiġri anke f'ħajjitna. Ġesu huwa preżenti qrib tagħna, jenna idawwalna, ifejjaqna kontinwament, imma ma nafux il-preżenza tiegħu. U dak li tagħmel Marja ta' Magdala, ara hemm Ġesu, l-ewwel ħasbitu l-ġardinar, qed tgħidlu ħadu li mallem tiegħi u ma nafx feqqeduh, jekk taf feqqeduh ħejdli fejn hu ħalli nġibu lura. Sissa għada qed titratta dwar katavru xi ħadd li miet. Imma mbagħad Ġesu jsejħilha b'isimha Marjam u tinduna li kien Ġesu. Rabbuni, Mgħallem. Ara ftit kemm hija esperjenza sabiħa. Meta Alla jsejħilna b'isimna. Kif qed illum qegħdin niċċelebraw il-5 jum tan-novena nitolbu biex dawk l-insar li huma mifrudin minn xulxejn jeżqu għall-għaqda u jsiru familja waħda, merħla waħda taħt raj wieħed. Anke dawn kienu dawk li ċartu il-ħwejjeġ u l-ġisem ta' Ġesu. Il-ferdit fil-Knisja huma nuqqas ta' mħabba, nuqqas ta' rieda tal-Alla. Kif qed illum ukoll niċċelebraw tifkira ta' San Giovanni Battista dalla Salle. Dan twilet fi Franza, f'Reims, fl-1561. U meta sar assejs ta' 27 sena, sar kanoniku, imma wara ftit irtira mill-kanonikat biex jiddedika ħajtu għat-tagħlim. Dan kien innovatur kbir fl-edukazzjoni ta' u għal-fundatur tal-iskejjel kattoliċi. Beda jgħallim iż-żgħażagħ foqra, beda waqqaf il-kongregazzjoni tiegħu, dak li jgħidulhom il-Friars aħna, tajjeb il-Friars, beda kien rivoluzzjonarju imma kbir dan San Giovanni Battista dalla Salle, kien rivoluzzjonarju kbir. Pereżempju, kien ġej minn familja nobbli u beda jgħallem lill-foqra. U għallu tistax tintħawwad qed baxxi l-familja tiegħek. Beda jgħallem bil-Franċiż, meta fl-iskejjel kienu jgħallmu bil-Latejn. Kienet xi ħaġa tad-dinja l-oħra. Beda jgħallem b'xejn. Mhux jitħallas. Qed iġib l-affarijiet tad-dinja l-oħra. Dan Giovanni Battista dalla Salle. Imma ma qatax qalbu. Baqa' jimxej, baqa' jgħallem, baqa' jfittex dik li jgħidu l-pedagogija
tajjeb stili ta' tagħlim u modi ta' tagħlim, kien innovatur kbir. Miet bħall-lum is-7 ta' April 1651 kellu 160 sena. Dakinhar kienet il-ġimgħa kbira meta miet. Għallum qegħdin niċċelebraw żmien tal-Eid, imma dakinhar meta miet is-7 ta' April kien il-ġimgħa kbira. Huwa il-fundatur tal-Iskejjel Kattoliċi nitolbu l-Qaddies Kbir biex jagħtina edukaturi skont il-qalb tal-Alla. Nroddu ħajl il-missier li għamilna denja li nsiru wliet id-dawl fl-ilma tal-Magħmudija u nitolbu ngħidu dawwa l-mulej l-ispirtu tagħna, dawwa l-mulej l-ispirtu tagħna. Biex il-poplu l-Islani jkun xut ta' Kristu il-xoħxt billi jibqa' fidejl mal-wedid tal-Magħmudija nitolbu dawwa l-mulej l-ispirtu tagħna. Biex il-bnedmin tal-lum jenħelsu minn nies il-ħażin tad-dnub u jixħlu l-emil tax-xitan billi ħadnu l-verità tal-Evanġelju nitolbu. Biex ir-reliġjużi li qed joffru ħajjithom fit-talb u l-kontemplazzjoni jisru bil-fidej u jxandru bħajjithom il-ferħ tal-laqgħa tagħhom ma' Kristu nitolbu. Biex aħna lkoll niltaqgħu personalment ma' Kristu il-xoħxt preżenti fil-kelma u fl-Ewkaristija u nxandruh lil ħuutna nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll li ġejna dal-għodu għal din l-Ewkaristija. Għatina li nozzu l-kelma tiegħek, li ngħixu tan sara ġodda u li nimitaw tant eżempji sbieħ tal-qaddisejn nitolbu. Ismana għal daw kollha li se niltaqgħu magħhom illum. Inti taf min huma u taf il-bżonnijiet tagħhom. Għatihom dak kull li jaħtieġu fir-ruħ u fil-ġisem nitolbu. Nitolbu għal dawk kollha li qalulna biex nitolbu għalihom jew għednihom it-talb tagħna. Nitolbu għal dawk kollha li llum se jżuru dan is-santwarju ħażiż tal-Madonna ta' Pinu. Nitolbu għal morda kemm dawk li jinsabu fl-isptarijiet kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom, għal dawk li jduru bihom u għal dawk li għaddejn minn mumenti diffiċli fil-ħajja biex ma jaqtgħux qalbhom mimma jafdaw fik nitolbu. Nitolbu għall-edukaturi kollha biex fuq l-eżempju ta' San Giovanni Battista della Sal ifittxu l-interess ta' tfal u ta' żgħażagħ tagħna nitolbu. Nitolbu għal paċi fid-dinja mulej ħenna għalina u għatina l-paċi li tant għandna bżonn nitolbu. Għal-ruħ Joseph Muscat u għal-ruħ għall-erbieħ tal-raba tagħna mejtejn biex tinsaħħtijithom kollha u twassalhom fid-dawl u lena ta' dejjem nitolbu. Mulej Alla tagħna, fil-misteru tal-Eid ta' ibnek inti qajjimtna għal ħajja ġdida. Għenna nfittxu l-ħwejjex tas-sema fejn Kristu qiegħed fil-lemin tiegħek u li jgħix fi saltan għal dejjem ta' dejjem. Insibu numru 9. Semmo friġli l-altare tijek, Anja ta' ferħta għadna ħaġa wahda miegħek. Miġbura f'tal-baħir għana ġieli jistħoqlok hawn natur. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajt tal-inbiti għedin noftulek
frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej jumnu niedmu quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ħen mulej għall-familja tiegħek u l-offerta li qiegħda tagħmillek. Għatija l-għajnuna u l-ħarsien tiegħek biex ma titlifx il-grazzja li qalet u tasal għall-lena ta' dejjem fis-sema. Bi Kristus jiedna, il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nisqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar inxandruha f'dan il-jum li fih ġie ssagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U l-ħaruf tas-sew li neħħa id-dnubiet tad-dinja. Bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawmien tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċitu. Osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbierek ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qudusija. Qaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, jinħabru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt fil-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. Miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U qed taqaf fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qadej tiegħek Joseph Muscat li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kifu bil-magħmudija miet fibnek u bħal ibnek, hekk ukoll fibnek u bħal ibnek jilxox ta' l-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Giuseppe, ma' San George Preka, ma' San Giovanni Battista della Sal, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja
għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u rridna nagħmlu riben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missiera li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li tritient kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrinna d-nubietna bħalma nafru lil-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġri iżda ħlisna mid-denni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull denni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apposti tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom islem tiegħi. La tħarrix lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija. Int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Bil-ħidma tal-Ispiritu Santu għadħajl id-din dan il-ġisem u d-dem għat-testija eħlisni meħtijiet kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidejni. Ħallina qatt ninferet minni. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejn. Il-ġisem ta' Kristi ħaresni għal ħajja. Insibu numru 12. Spiritu Addis tal-mulej dawa lil-moħna lil-qalbna bisbik kun għalina s-ser milja ta' kull fer għawi lil-ruħna tal-paċi tal-erf għallimna nħobbu u nafru bl-arbin ġeddet wiċċi l-ard fejja minna l-mard ejja aħjina ta' faraġ ta' dar il-għawġ dal-lamna farrakna bisħin tina l-erf meħtieġ narfu nimxu trin biex nejxu ħajja
Jesu l-ħellis, lilkom kull glorja, amen. Fil-bankiet għandkom karti żgħar biex ngħidu ringrazzjament wara tqalbin flimkien. O Ġesu ħanin, aħna nemmnu fik u nafdaw fik. Għenna għaliex aħna dgħajfa u blaħila. Għatina l-grazzja li nwasslu lill-bnedmin kollha biex jarfuk u jħobbuk. U mimlijin fiduċja fil-kobor bla qies ta' mħabbtek, inkunu nistgħu niġġieldu kontra l-ħażen li hemm fina u fid-dinja kollha għall-glorja tiegħek u għas-salvazzjoni ta' ruħna. Amen. Nitolbu. U Alla li tista' kollox inti tajt lill-familja tiegħek il-grazzi kollha tal-magħmudija. Għati widen għat-talb tagħna u għamel li qlubna jitħejjew tajjeb biex ikun jisħoq ilna il-għena ta' dejjem. Bi Kristus jedna. Ħanejdu dawk it-tlieta familjiet li talbet il-Madonna stess minn dan is-santwarju, nofruhom skont intenzjonijiet u l-bżonnijiet tagħna u għall-bżonnijiet tal-persuni li nixtiequ nitolbu għalihom. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem bżonn, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Sant. Morru fil-paċi ta' Kristu, alleluja, alleluja.